Il-ġimgħa filgħaxija l-MUT ċelebrat il-100 anniversarju mit-twaqqif tagħha bil-kxif ta' monument imsemmi l-edukazzjoni titrasforma l-persuna u tiftaħ bibien ġodda. L-iskultur tal-monument Chris Sebejjer spjega l-proċess li wassal għal prodott aħħari bis-sinifikat tal-monument fost oħrajn jikser stereotipi tal-idea tradizzjonali ta' għalliema mara u tfal wara bank jistudjaw. Wara tifla studenta li qiegħda taqra, fl-iskultura hemm bib miftuħ li jissimbolizza moħħ miftuħ li jiġi mill-edukazzjoni u madwar hemm il-frifet itiru li huma simboli tal-erf. Il-monument huwa permanenti fil-Malta l-Florjana viċin ħafna l-iskola primarja ta' San George Preka fejn kienet saret l-ewwel laqgħa tal-MUT fl-1919. Tul is-serata tkellem il-President tal-MUT Marco Bonnici li fid-diskors tiegħu semma kif Malta ma tinsabx fi żmien normali, iżda jixtieq li n-normalità tinkiseb kemm jista' jkun malajr u bekk l-MUT baqgħet għaddejja biċ-ċelebrazzjoni tagħha. Marco Bonnici tkellem ukoll dwar l-isfidi li affaċċjat l-MUT tul is-snin, iżda wkoll dwar il-viżjoni li għandha biex tibqa' mixja il quddiem. Preżenti wkoll kien hemm il-President tar-Repubblika George Vella li tkellem dwar is-sinifikat storiku tal-MUT li kienet l-ewwel union li twaqfet f'Malta wara l-irvellijiet tal-1919. Preżenti għal din is-serata kien hemm ukoll fost l-oħrajn is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li hu l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Edukazzjoni.